ninsab ħdej Tyring Grima jiena se nsaqsik mill-ewwel is-soltu x'jispirak lilek. Mela, il-mod ta' kif twiled dar-romanz kien mod stramp ħafna għax jiena tip ta' persuna li fejn nies oħra forsi għandhom tattiċi oħra x'jagħmlu meta ma jkunx jistgħu jorqdu bil-lejl. Jiena bil-kontra ħafna nies oħra la nott innaċċ, la naħseb fil-problemi u jraqduni, ma xif taħdem dil-ħaġa, ma jon kella nara x'ħan għamel bħala proġett artistiku li jmiss jew fit-teatru jew fil-letteratura x'jżomm dawk huma żewġ areas li interessawni. U xi ftit jew frammenti twilet minn hemmhekk jisu ġitni dil-idea kieku wieħed iqum filgħodu. Ma jsib il-ħadd, ma jsib l-ebda persuna madwaru, m'hemmx karozzi, m'hemm xejn ta' xejn. X'jiġri minn hemmhekk il-qudiem, dik kienet il-punt ta' tluq. U jisu dal-ħsieb, bat mort norot. U mbagħad jisu dal-ħsieb ba jiġi kull lejl biex ngħidu hekk. Hemm f'punta tara nasab wasal iż-żmien li niżviluppa iktar din u minn hemmhekk bdiet il-vjaġġ ta' kif inkiteb frammenti. Dak kien il-punt ta' tluq. Jekk kolli nsaqsik imma fuq it-tema prinċipali mbagħad ta' dan ix-xogħol. Ara frammenti biex nibdew bih huwa xogħol li taħt il-ġeneru queer literature. Allura inti protagonist li huwa gay, LGBT. Però l-storja tmur li lim minnek, għax inti għandek dal-persuna kif għadna jqum filgħodu ma jsib xejn madwaru u jibda dal-vjaġġ minn raħal għal ieħor fil-fatt kull kapitlu msemmi raħal Malti biex jipprova jifhem x'ġara għaliex ma tfadalx nies, għaliex is-sitwazzjoni dik li x'ġara. Fil-vjaġġ tiegħu jiltaqa' ma' persuna oħra li tkun fl-istess sitwazzjoni, ċertu tfajla jisimha Sophie. U kif qed jivvjaġġaw qed jippruvaw jifhmu x'ġara, bil-mod il-mod jibdew jiskopru li ħirsa tal-immoddi tagħhom u jibdew jindunaw li dal-vjaġġ u dis-sitwazzjoni li qegħdin fiha hija proprju okkażjoni għalihom biex jippruvaw mhux ngħid jirriżolvu imma jiġu wiċċ imwiċċ mal-affarijiet li ġrawlhom fl-immoddi u li għal xi raġuni oħra ma jridux jammettu. Ovvjament ħaniqaf hemmhekk għax dak li jkun l-idea hija li nħeġġuh biex jaqrah il-ktieb mhux ngħidulu l-istorja sħiħa. Waqt li qed nitkellmu nista' ninduna mill-ewwel li l-kitba u t-teatru qegħdin vera fik. Nista' nsaqsik minn meta bdejt kemm ilek tikteb? Mela, bħala kidba, minn dim kienet affaċinani fil-imdu kont tifel, is-sekondarja dejjem kont inħobb nikteb fej forsi studenti oħra li tikteb essej kienet martirju, jien dejjem kienet ċaġa li kienet ċaġa li kienet tinteressani. L-ewwel kitbiet tiegħi kienu għat-teatru, però mhux kitbiet li ppubblikajt. Ħafna drabi kont nikteb biex nkun nista' niddiriġi jiena stess. Fej ġew pubblikazzjonijiet, l-ewwel xogħol tiegħi imur lura 2007, jiġifieri forsi jisu hemmhekk l-affarijiet jsiru iktar serji biex ngħidu hekk jew iktar strutturati. Ejja mmorru lura mal dan ix-xogħol, x'messaġġ tixtieq tgħaddi permezz ta' xogħol, permezz tal-ktieb? Ma ħoss li huwa ktieb li għandu messaġġ per se ma aktar jastedina għal min jaqrah li jidħol ġo vjaġġ, ġo esperjenza. Nibżam il-kelma messaġġ, jisu għatit messaġġ hemm jisu dik l-element didattiku li nħoss li ktieb bħal dan jisfida dik il-ħaġa. Allura dan huwa esperjenza li ovvjament qed jgħaddi minn protagonist u li nemmen li l-qarrejb xi mod jew ieħor jista' jirrelata magħha u hekk kif il-protagonist għaddej minn raħal għal ieħor minn staġun għal ieħor xi ktieb maqsum f'erba' staġuni nemmen li l-qarrej jgħaddi wkoll minn l-istess esperjenza jonqasek nittama. Żgur, dan ix-xogħol rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. X'tfisser għalik? X'tfisser għall-karriera tiegħek? Li terbaħ premju dejjem xi ħaġa sabiħa. L-ewwel darba li rbaħt premju fil-qasam tal-letteratura, allura nħossni ħafna kuntent biha l-ħaġa. Fl-istess ħin kuntent li kien propjament dal-ktieb imħabba li kif idna fil-bidu jaqa' taħt queer literature li huwa ġeneru jew subġeneru fil-letteratura li Malta ma tantx għandna daqstant eżempji tiegħu minkejja li għamilna qabżiet kbar anke fejn tidħol anke l-infrastruttura legali fejn jidħlu drittijiet ta' nies LGBT. Samħa mhux riflessa daqshekk fil-letteratura lokali. Għandek idea għalax din interessanti ħafna. Onestament hemm mistoqsija diffiċli biex twieġibha. Hemm ovvjament ftit eżempji, ma mhux ħafna. Fl-aħħar mill-aħħar nasib kull awtur ikollu il-ġeneri li jħossu iktar komdu li jħobb jesplora. Fil-każ tiegħi anke ħabba raġunijiet personali jisu awtomatikament mort fiha. U allura naħseb li kif bħal dan jirbaħ il-premju naħseb huwa sinifikanti ħafna anke fuq dak il-livell. Naħseb anke l-komunità LGBT hija xi ħaġa li hija ta' sinifikat kbir. Qed nimmaġina u qed nittama li minn sa tiqafaw, minn sa tiqaf b'da xogħol imma li għad baqa' ħafna. X'tajli fuq hekk?
Mela hemm ħafna proġetti, mhux kollha forsi jitwildu, però hemm ħafna proġetti li għaddej minnhom bħalissa, kemm fuq naħa ta' kitba u kemm fuq naħa ta' teatru. Peress li kollha kemm huma għadhom fil-fażijiet bikrin bħalissa ma santx ngħid wisq. Ħallina bil-kurżità, jisek kull ħaġa li tinsaqsik. Taf se nsaqsik ukoll li xina toġobni minn dejjem il-kitba. Għal dawk forsi żgħażagħ jew anke mhumiex żgħażagħ illi dejjem xtaqu jimirħu b'xi mod jew fil-kitba jew anke fit-teatru, għax tkellimna fuq it-teatru, il-parir tiegħek. Jiena nimmen importanti ħafna li żgħażagħ ma jibżawx li jimirħu, toġobni ħafna dik il-kelma li użajt għax qed timraħ, qed tesplora, tesprimi ruħek. Importanti ovvjament li wieħed ikollu kollu umiltà li wieħed jaċċetta li dan huwa vjaġġ, u vjaġġ mhux dejjem ħajkun faċli, mhux dejjem ħajkun lineari, ħajkollok il-fallimenti tiegħek, ħajkollok anke momenti fejn tiġi riġettat, jew forsi ma jifhmukx, jew forsi fejn għatfallek ħafna x'titgħallem u fil-fatt il-ħin kollu qed nitgħallmu, ikollok kemm ikollok esperjenza dejjem hemm x'titgħallem. Allura naħseb importanti li wieħed ma jibżax u jimraħ imma b'dik l-umiltà li jkun dejjem lest li jkun jista' jitgħallem u jikber iżjed. Minix se nkun kattiva u ngħidlek għażil li x-xogħol favorit tiegħek, imma nixtieq li forsi anke minn frammenti persa tgħidli li mi dik il-biċċa partikolari forsi hemm xi biċċa partikolari li tanti għal qalbek. Hemm waħda li hija partikolari li għal qalbi naqra iktar mill-partit l-oħra u fil-fatt hemm ħafna mill-qarrejja li tawni feedback u koll identifikaw din l-istess parti. F'ment minnhom kif semmejt hemm daw żewġ karattri, protagonist li huwa bla isem u ditfajla Sophie li taqa' magħha. U meta jaslu fir-raħal ta' Marsa Xlokk, hemmhekk jaqbdu dajsa jaqbdu Lutzu. L-idea jippruvaw jaħarbu mill-gżira alla ma sabu l-ħadd hawnhekk jibdew jsaqsu imma hemm possibilità li forsi hemm nies oħra lilin minn Malta. Fil-fatt ukoll ħammur tikkalura parti oħra toġobni ħafna mhux din li ħansemmi din ħanitkellem fuqha. Parti oħra li wkoll toġobni at a point in time jippruvaw jaħarbu li Għawdex fil-bidu. Imma eżattament ma li jaslu fuq il-vapur ta' Għawdex ma li jirfsu isfel fejn aħna ndoriti hemm karozzi parkjati biex niftehmu, ovvjament f'dal-każ karozzi m'hemmx. F'daqqa waħda jisu il-vapur jirreġettom, letteralment dal-vapur ikun jibda jxengel, m'hemm ħaġġo fih, m'hemm l-ebda persuna, l-ebda kaptan, u bda jxengel vapur tal-rimot li ħajereq. Allura daw jridu jaqbżu mill-vapur kemm jista' jkun malajr biex ma jerqux huma fih. Din xi ħaġa simili f'dal-każ li jippruvaw jagħmlu jaħarbu bil-Lutzu u waqt li huma waqt li huma għaddejjin bid-dajsa, f'daqqa waħda jibdew jaraw iċ-xmna ta' nies madwarhom fil-baħar. Pero mhumiex ovvjament nisħajin u ma nismejtin li sa xi punt għandek ukoll referenza għalkemm il-darba għall-Mediterran kien ċimiterju ta' nies, speċjalment fejn għandek migrants qed jaqsmu mill-Afrika l Malta li spiċċaw sfortunatament f'dal-vjaġġi mejtin. Għax inti ir-romanz għandek ukoll ċertu elementi politiċi li din ġo fih l-ewwel enfasizzajt ħafna fuq narrattiva, fuq il-qafas tiegħu, però fil-verità hekk kif il-protagonist qed jesplora li ħirsa tal-imoddi hemm ċertu affarijiet politiċi li l-romanz jaċċennu għalihom. Firri kieku hekk li nażel iż-żewġ biċċiet l-iktar li jisom għall-qalbi forse xem fuq waħda elementazzjoni, il-biċċa tal-vapur ta' Għawdex. Fl-oħra, u hemm raġuni wkoll għaliex il-vapur ta' Għawdex li ma nistax ngħid. Liħor ħabba dal-element politiku li naħseb importanti ħafna nitkellmu fuqu. Aktar kmien nistaqsejtek x'jispirak, tippermetti li nsaqsik forsi awturi partikolari li vera jispirawk li tgħid il-laħwa din inkitbet kważi għalija. Jiena parti nħobb ħafna l-Malti, nħobb ħafna l-Franċiż, fil-fatt id-digri tiegħi huwa fil-Franċiż u t-teatru, frankofil kbir. Allura ovvjament l-awturi Franċiżi għalija huma ta' ispirazzjoni kbira. U l-iktar huma l-eżistenzjalisti, ġifieri Albert Camus, Jean-Paul Sartre, dawk għalija huma ispirazzjoni enormi. Kemm fil-kitba kif ukoll fit-teatru, ovvjament it-tnejn li huma speċjalment Sartre tawna xogħlijiet ta' teatru kelli xorti wkoll li Sartre diriġejt żewġ plays miktubin minnu, waħda minnhom Destina stess, bil-bib midbuq, No Exit, u ftit snin lu kont għamilt Barjona. Firri naħseb hekk u kelli nidentifika, però mbagħad pereżempju Graham Greene għalija ispirazzjoni kbir ħafna jfir mill-qasam tal-litteratura Ingliża. 21 Short Stories, jekk ma nisbaljax. Daka rajt xi ħut minnhom. Il-laħwa sabeħ immens. Ironik ħafna ma xi suppost ngħidi ġdin, darba kont ġo bookshop u bdejt niflih u bat waħda minnhom u tant żambit nies biex ġol ħanut stess. Isa. Imma Graham Greene li ma naħseb f'kod boħra bħal The Heart of the Matter, The Power and the Glory, ek l-element anka ta' kif ħares li l-Kattoliċiżmu Graham Greene jaffaxxinani ħafna, jiġifieri atturi
Maltin kbar ħafna, jifieri daw kollha ma' sorsi kbar ta' ispirazzjoni għalija. Awguri għal iktar, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi. Grazzi.